ġdid li ġbar maħtuf fuq l-ima xandru tanta sema u l-art. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Illu nsejri namlu t-tifkira Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Santa Teresina twildet f'Avila ġewwa Spanja fl-1515. Daħlet fl-Ordni Karmelitan, imxiet il-qoddim ħafna fit-triq tal-perfezzjoni u kellha rivelazzjonijiet mistiċi. Fost il-ħafna diffikultajiet din indaħlet għar-riforma tal-ordni tagħha bil-għajnuna ta' San Ġwan tas-Salib. Il-kitbiet tagħha fihom ħafna tal-imoli u ta' esperjenzi ascetiċi u mistiċi li għaddit minnhom hija stess. Mietet fl-Alba de Tormes fl-1580 u ġiet iddikjarata d-dottur tal-Knisja mill-Papa Pawlu VI fl-1970. Għalhekk ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu bil-Qudisja b'suffraġġju tal-mejjed ġew Dimek. U Alla inti ħejjejt is-saltna tiegħek għal min umli u żgħir fost il-bnedmin. Għamel li b'qalbna qawwija nimxu dejjem fit-triq ċkejkna li juritna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu biex bit-talb tagħha niġu narawk fil-glorja tiegħek bla tmiem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għar mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, xinejdu mela li sab Abraham il-missier tagħna skont il-ġisem, li kieku Abraham kien iġġustifikat bis-saħħa tal-opri, kien ikollu biex jiftaħar, imma mhux quddiem Alla. Għax tgħid l-Iskrittura, tgħid li Abraham emmen lil Alla u kien magħdud lilu b'ġustizzja. Il-ħlas lil min jaħdem ma jingħadlux bi pjaċir, imma bdejn. Iżda min bla ma jagħmel opri jemmen li Alla li ġustifika lil min hu ħażin, din il-fidi tiegħu tingħadlu b'ġustizzja. Hekk ukoll David jgħid kemm hu ħini l-bniedem li Alla jqisu b'ġust mingħajr opri. Ħinja dawk li dnubiethom maħfura u li ħtijiethom mogħtija. Ħini l-bniedem li l-mulej ma jodlu ebda dnub. Il-kelma tal-mulej. Mulej int ken għalija. Mulej int ken għalija. Ħini l-bniedem li ħtijietu maħfura li għandu dnub tiegħu mistur. Ħini l-bniedem li jibda ħażen ma jodlu l-mulej u ma għandu ebda f'qalbu. Mulej int ken għalija. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jiena għedt quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u int ħfirt li l-ħażen ta' dnub tiegħi. Mulej int kien għalija. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej, għajtu bil-ferħ intom il-kol ta' qalbkom safja. Mulej int kien għalija. Alleluja. Alleluja, Alleluja. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna, kif fik hi it-tama tagħna.
Alleluia. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien in-nies bdiet tinġabar bl-eluf u kulħadd jaffeċ fuq xulxin. U Ġesu qabad jgħid l-ewwel nett lid-dixxipli tiegħu ilqgħu irwieħkom mill-ħmira tal-Fariżej, jiġifieri mill-wiġb ieħor tagħhom. Xejn mhu motti li ma jinkixifx u xejn mhu moħbi li ma jsirx magħruf. Għalhekk kull ma tkunu għedtu fid-dlam qatt jinstema' fid-dawl. U kull ma tkunu tkellimtu fil-widnejn fil-kmamar ta' ġewwa qatt jixxandar minn fuq il-bjut. Dan ngħidilkom ħbieb tiegħi, tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem u imbagħad ma jkun jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Ħanurikom jien min għandkom tibżgħu. Ibżgħu minn dak li wara li jkun qatlek għandu s-seta jixtħek ġol infern. Iva ngħidilkom minn dan ibżgħu. 5 asafar tal-bejt mhux 2 soldi jinbiegħu, u anqas minnu wieħed minnhom mhu minsi quddiem Alla. U intom sax-xar ta' raskom kollu magħdud. Xejn la tibżgħu għax intom aktar minn ħafna safar tal-bejt tiswew. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis kemm persuni mietu martri għal Kristu. Għandna litanija sħiħa ta' qaddisin li propju ħadu il-martirju għal Kristu. U kemm persuni talbu minn persuni jinsara xi ħaġa li kienet tmur kontra it-twemmin tagħhom. U dawn eżis irnexxielhom joqtlu lil dawn l-insara imma fil-ġisem biss. Kif rajna fil-Vanġelu, fil-ġisem biss setgħu joqtluhom, imma Ġesu illuni wissina li mhux minn dawk li jistgħu joqtlu l-ġisem biss għandna nibżgħu, imma minn dawk li kapaċi jitfawk fl-infern. Weżiż dinja r-referenza għal qawwa tal-ħażin u fejn tista' twassalna r-rabta tagħna mal-ħażin jew max-xitan. U allura id-dnub bil-mod il-mod x'jagħmel? Jisir inna il-preżenza ta' Alla fina u b'mod illi bil-mod il-mod u forsi bli ma nindunaw ma jkunx jibqa' spazju għal Alla fil-ħajja tagħna. U kemm inkunu boloħ meta nċedu għal dan u nsiru vittma tagħna stess. Għalhekk eżis nitolbu lil mulejjenna biex nintrabtu aktar miegħu u ngħidulu bijet minna mulej dak kollu li jifridna mill-imħabba kbira tiegħek lejna. Bil-wieqa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba, waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qiegħed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina sabiex il-Knisja ma tikkundizzjonax ruħha minn programmi umani imma bħala għaddejja tal-kelma li jissalva tħabbar l-Evanġelju fil-milja kollha tiegħu nitolbu. Sabiex il-bniedem jaraf japprezza u jħobb dejjem iżjed il-ħajja bħala don tal-Ħallieq nitolbu. Sabiex il-morda u l-anzjani li jħossuhom ma jiswewx iżjed għal xejn fis-soċjetà jifhmu l-valur li għandha kull ġurnata fil-għajnejn ta' Alla nitolbu.
sabiex din il-komunità nisranija titqawwa dejjem iżjed fil-fidi u fl-imħabba, hija tistenna li l-mulej jerġa' jiġi fil-glorja nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla missier li bat lil ibnek fid-dinja sabiex iwettaq il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Enna sabiex nifhmu dejjem iżjed il-misteru tal-mewt tiegħu. Ħalli jkollna semmiegħu fil-qawmien u li miegħek jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' donar il-mawlin bit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, umli u niedma quddiemek, u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Mad-dafni mulej meħżuniti, bid-nub tiegħi neħħilu. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta li aħna qegħdin nagħmlulek biex bija noġbu lill-kobor tiegħek kif oġbitek Santa Teresa ta' Avila bil-qima li tagħtek fir-rabta ta' qalbna b'miegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien raddulek ħajr. Li lek tħabbar il-ġemma tal-qadisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħti lill-merti tagħhom u ġieħ mogħti lilna mill-istess doni tiegħek. Inti tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tjaf magħna bil-għajnu tat-talb tagħhom. Waħna mdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda. B'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-seb minsuġa minn wart li qatt ma jitbil bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli, mal-ġema kotrana tal-qaddisin intennu l-innu ta' tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Tlat mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewit, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej tħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek
Miċċo kontana nitolbuk, għaddisom l-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u id-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għal-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr birek tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu bil-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, walla tiegħi, jiena nħobbok. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalek mulej aħna namlu dam tifkira tal-passjoni ta' ibnek li bdina u tal-qaw minn mitlok gloris tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lej l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittima li bis-sakrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qadisin kollha li kif nittamaw tħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isbijiet kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tiebat talb ix-xewqata lill-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Għader mis-sirħanin lil ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenn għal ħutna mejtin wal qaddej tiegħek ġew dimek wal daw kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna
missirna li jinti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna, bħal ma naħfru lil minuħat jalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u bil-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikkun jiswew li jenna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missir bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħallsni għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħaresni għal ħajja ta' dejjem.
Nadurawk Ġesu imberkuk. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tmajt il-familja tiegħek b'ħobbs mis-sema. Għatina grazzi li bil-ferħ ta' qalbna infaħruk dejjem għat-tiba tiegħek fuq l-eżempju ta' Santa Teresa t'Avila bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Faħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nula li zbaħanja bil-fer taqlub safin, Marija mħanina, qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlil kien hobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.